L-għodwa tajba, nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Namlu llum it-tifkira ta' San Carlo il-Wanga u sħabu martri tal-Uganda. Kien fl-1885 bejn din is-sena u sentej wara l-1887 li s-Sultan Mwanga tal-Uganda qatel ħafna nsara. U fosthom San Carlo il-Wanga u 21 oħra li tagħhom qegħdin nagħmlu il-festa llum. Niftakru dak li se ngħidu ftit ieħor fit-talba hawnhekk li il-dem tal-martri huwa żerrija tal-insara. Hekk kien fl-ewwel żminijiet tal-Knisja hekk baqa' ukoll tul is-snin hawn qed ngħidu aħna fis-seklu 19 imma anke fi żmienna għandna ħafna martri għall-fidi. U niftakru wkoll kemm importanti li aħna kull fejn inkunu ma nibżgħux nagħtu xhieda tal-fidi tagħna biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-quddiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Dawl ta' kun min jemmen fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla inta milt mid-dem tal-martri żerrija tal-insara. Fit-tiema tiegħek għatina li jkun hemm dejjem kotra kbira ta' frott fil-Knisja li il-għalqa qaddisa tiegħek imsoqija bid-dem ta' San Carlo il-Wanga u sħabu bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien, is-Sultan Agrippa u Bereniċi waslu Ċesarija biex jagħtu l-merħba lil Festu. Billi damu hemm ħafna, Festu tkellem mas-Sultan fuq il-każ ta' Pawlu u qallu: hawn raġel li Feliċ kien ħallih il-ħabs. Meta kont Ġerusalemm, il-qassissin il-kbar u x-xjux tal-Lut resquli xi akkużi kontra tiegħu u talbuni nikkundannah. Jien wieġibthom li r-Rumani mhumiex imdorrija jibagħtu għall-mewt bniedem akkużat b'xi ħtija qabel ma jġibu lill-akkużat quddiem dawk li jkunu akkużawh biex ikun jista' jiddefendi ruħu mill-akkuża li tkun saritlu. Imbagħad ġew hawn miegħi u l-għada bla telf ta' żmien jien ħadt posti fit-tribunal u batt inġib lil dan il-bniedem. Dawk li akkużawh kienu hemm, iżda ma ġibu ebda akkuża milli stennejthom iġibu kontra tiegħu. Kellhom biss xi kwistjonijiet miegħu dwar ir-reliġjon tagħhom u dwar ċertu Ġesu li hu mejjed, imma Pawlu jgħid li hu ħaj. Billi ma stajtx insib tarf ta' din il-kwistjoni, staqsejtu jekk irid imur Ġerusalemm u hemm isirħaq minnu fuq dan. Imma Pawlu appella biex jibqa' miżmum hawn sakemm il-kawża tiegħu jaqtaħħa l-Imperatur Awgustu. Jien għalhekk ordnajt li jinżamm sakemm inkun nista' nibagħtu għand Ċesri. Il-kelma tal-mulej. Sam responsorjali, il-mulej waqqaf it-tron tiegħu fis-sema. Flimkien, il-mulej waqqaf it-tron tiegħu fis-sema. Birek ruħ tiegħi il-mulej,
B'qalbi kollha nbierek l-isem qaddis tiegħu. Bierek ruħ tiegħi il-mulej u la tinsiex il-ġid kollu li jagħmel miegħek. Flimkien il-mulej waqqaf it-tron tiegħu fis-sema. Daqskemm huma s-smawiet il fuq mill-art, hekk kbira tjubit ma' min jibża minnu. Daqskemm nbiegħet il-vant mill-punent, hekk u jbiegħet minn naħtijietna. Flimkien il-mulej waqqaf it-tron tiegħu fis-sema. Waqqaf il-mulej it-tron tiegħu fis-sema u sart nagħtu fuq kollox taħkem. Birku l-mulej anġli tiegħu kollha, setana u qawwija li tagħmlu l-ordni tiegħu. Flimkien il-mulej waqqaf it-tron tiegħu fis-sema. L-Ispirtu Santu jallimkom kollox u jfakkarkom dak kollu li għedtilkom. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien Ġesu der lid-dixxipli tiegħu. Wara li kielu xi ħaġa, Ġesu qal lil xmum Pietru, xmum bin Ġwanni, tħobbni int aktar minn dawn? Wieġbu, iva mulej, inti taf ninħobbok. Qallu, ira l-ħrif tiegħi. Staqsiha ħadd-tieni darba, xmum bin Ġwanni tħobbni int? Wieġbu, iva mulej, inti taf li nħobbok. Qallu, ira in-naġġ tiegħi. Għat-tielet darba staqsih x'mum bin Ġwanni tħobbni? Pietru ħassaf sa taqal pa staqsih għat-tielet darba tħobbni u qallu, mulej inti taf kollox, inti taf li nħobbok. Qallu Ġesu, ira in-naġġ tiegħi. Tassew ngħidlek, meta kont żagħżugħ kont titħażżem waħdek u tmur fejn trid. Imma meta tixjieħ inti tiftaħ idejk u ħadd ieħor iħażmek u jieħdok fejn ma tkunx trid. Dan qalu biex ifisser bliema mewta kien ser jagħti glorja lil Alla. Imbagħad Ġesu sokta jgħidlu ejja warajja. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek, Kristu. Id-dialogu bejn Ġesu u Pietru fix-xatt ta' Tiberija huwa dialogu sabiħ ħafna. Hawnhekk Ġesu għal 3 darbiet jistaqsi lil Pietru jekk iħobbux. Tħobbni int, l-ewwel darba tħobbni int aktar minn dawn. U għaliex staqsiha 3 darbiet, għaliex mhux ma jidirx li ma semax it-tweġiba jew ma femx it-tweġiba u Pietru kien ċar fit-tweġiba. Iva, mulej inti taf ninħobbok. Ma ħafna jaraw il-rabta bejn din l-istqarrija l-3 darbiet u iċ-ċaħda li għamel Pietru fil-passjoni meta ċaħat li jaf lil Ġesu. Mek mhux ċaħat li jħobbu, ċaħat li jafu. U Ġesu hawnhekk jagħtih l-opportunità biex mod seren ħafna jifdih mid-dnub tiegħu u jerġa' jagħtih imbagħad din il-missjoni kbira u importanti, jerġa' jafdah fiduċja sħiħa. Jien xtaqt li naraw ftit aħna lilna xtejdilna din il-ġrajja hawnhekk dan id-dialogu bejn Ġesu u Pietru. L-ewwel ħaġa importanti hija li Ġesu l-mistoqsija li jistaqsi huwa tħobbni int, jistaqsija lil Pietru, jistaqsija wkoll lilna kull wieħed u waħda minna. U jrid li dak li nagħmlu jew li nagħżlu li ma nagħmlux ikun ħireġ minn din l-imħabba.
mhux għax nibżgħu minn xi kastik jew għax l-oħrajn qed jagħmlu hekk nagħmlu bħalhom, imma tassew ħireġ minn din l-imħabba kbira lejn Ġesu. Hija din l-imħabba li għandha issuqna, li għandha tmexxina. U hemm li nsibu tassew l-isbaħ fil-ħajja meta aħna l-imħabba lejn Ġesu tkun dik li tmexxina. Imbagħad hawnhekk lil Pietru jgħidlu ira in-naċ tiegħi, imbagħad ira l-ħrif tiegħi. Jaqgħad Ġesu il-missjoni li qed jagħtih ma' din l-istqarrija ta' mħabba. Iva taf li nħobbok, mela issa ira in-naċ tiegħi, ira l-ħrif tiegħi. Biex jurina, juri lil Pietru, juri lilna wkoll illi dak li u il-xogħol tagħna, l-ħidma tagħna għandha toħroġ tassew minn din l-imħabba. Il-Pietru ma jsaqsihx inti tħobbu x-xogħol taraj tal-erwieħ u mbagħad jgħidlu ira in-naċ tiegħi, imma tħobbni għax dak jiġi l-ewwel mhux għax iħobb ix-xogħol imma għax iħobb lilu. Imbagħad għax iħobb lilu iħobb ukoll il-persuni, iħobb ukoll il-ħidma li qed issir għalih għall-imħabba tiegħu għall-glorja tiegħu. U l-istess lilna mulli jsejħilna biex dak li nagħmluh tassew b'imħabba lejh u għall-glorja tiegħu. Bat nixtieqkom tinnotaw ukoll dil-kelma li jgħid Ġesu meta jgħidlu ira in-naċ tiegħi u l-ħrief tiegħi. Jiġifieri qed jgħidlu issa li għandek din il-missjoni, in-nies li magħhom se taħdem, li għalihom se taħdem, ma jsirux tiegħek imma jibqgħu tiegħi. Inti ma tippossedix b'xi imħabba possessiva lil dawn in-nies ishom saru tiegħek imma jibqgħu tal-mulej. U din ukoll hija importanti għall-ħidma kollha tagħna biex narfu kif meta naqdu lil mulej naqduh fil-poplu tiegħu imma huwa l-poplu tiegħu, il-poplu tal-mulej. Jew illum nitolbu il-mulej, tolbuh biex aħna nkunu dejjem immexxija minn din l-imħabba bħalma kienu San Carlo Lwanga u sħabu li tagħhom qed nagħmlu t-tifkira llum l-imħabba ta' Kristu li mexxiethom. U biex aħna narfu mbagħad dak li Alla jsejħilna għalih u naqduh tassew b'din l-imħabba kbira filwaqt niftakru illi n-nies li magħhom qegħdin naħdmu huma mhux tagħna imma huma tal-mulej. Irressu issa it-talbit tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina. Kun mulej mal-Knisja tiegħek jiena biex tkompli xandar il-bxara tajba ta' mħabbtek li bnedmin kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Fit-tifkira ta' San Carlo Lwanga u sħabu martri tal-Uganda nitolbuk mulej għal dawk kollha illi huma msejħin biex jagħtu xhieda tal-fidi tagħhom b'ħafna tbatija u nitolbuk ukoll għalina biex dejjem ikunu lesti illi ma nibżgħux nagħtu xhieda tal-fidi tagħna nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għall-murda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta, speċjalment anke dawk li għaddejjin minn tbatija kbira fil-mart tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nixtieq nitlob ukoll għal tifla ta' 5 snin illi se tagħmel operazzjoni serja biex il-mulejja tiegħha għajnuna lilha l-familja tagħha nitolbu.
Ismana nitolbuk mulej. Tolbuk mulej għall-istudenti qed jagħmlu l-eżamijiet biex tgħinhom u tgħinhom ħafna fil-ħidma tagħhom kemm ta' preparazzjoni kif ukoll waqt l-eżamijiet nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk kollha li għaddew għal ħajja ta' dejjem f'dawn l-aħħar jiem biex inti tilqahom fi ħdanek tagħti l-faraġ lill-familjari tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna l-qattal li qed tagħmlulek illum u żommna dejjem fi mħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqan mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifir u glorja ta' ismu għat-tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Mulej inti tajt il-qaddisin martri l-grazzja li jaslu l-mewt biex ma jidimbux. Ilha s-sagrifiċċju li sejrin nofrulek biex fiċ-ċokon tagħna nitolbuk li aħna wkoll nagħtu ruħna lik biss u naqduk madwar l-artal tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Nisu ħaqil il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xira. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddisa la ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem kull imkien iraddu lek ħajr. Għal San Carlo Lwanga u sħabu l-martri tal-Uganda ħadu l-martirju għall-isqarrija ta' ismek biex bħal Kristu b'demmhom jagħtu xhieda tal-imejjel tiegħek tal-ħaġeb meta turi l-qawwa tiegħek fl-qawwa tagħha sewwa sew fejn hemm iddajjef u ssaħħaħ lil min nieqes mill-ħila biex ikun jista' jixhed għalik bi Kristu Sidna. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nieqfu nfaħruk fuq l-art u bl-għeda intendu l-kobor tiegħek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismawit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola ta' smawit, birek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-ola ta' smawit. Qaddis tas-sewint mulej inti l-għajn ta' kull qudusija. Qaddes għalhekk nitolbuna l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajh ħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi reġarat il-ħajr ta' lid-dixxipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' l-dejjem. Id-demm li jxxeret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi.
Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni rrodulek ħajr, għax oġbok tilqana u l-qudiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku mal-isqof tagħna ċans mal-isqof Anton miegħi għaddej tiegħek minn ma jistħoqli u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Inna lina l-koll nitolbuk, għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, bimkien mal-Verġi Mqazza u mal-Alla Marija, ma' San Giuseppe, mal-Apostli, ma' San Karlu, il-Wanga u sħabu il-Martri tal-Uganda, li jiexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja għameli magħhom, infaħruk u nsabbħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu jingħata lilek Alla missi li tista' kollox, imkien ma' l-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Iju nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħaluliet tal-istess missier tagħna, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi sanktnatek, ikun it-trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfirna tobietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, la daħanix fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn dinubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati għas-sliem u l-għaqda li jien trid fiha, int li tgħixu s-santan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Natu l-paċi li xulxin. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jissoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik,
biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu għarbinna mulej bil-misteri għaddisa tiegħek. Aħna nfakru r-rebħa tal-qaddisin martri tiegħek. Nitolbuk biex dan is-sagrament jimla lilna bil-qawwa bħalma lilhom jissapportu tbatijietom. Ħalli fost it-tiġrib kollu tagħna nibqgħu saħsa l-aħħar fil-fidu fil-mħabba bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Nroddu ħar lil Alla. Wasanna fit-tmiem il-quddisa tal-lum. Min jixtieq jakkwista kopja tal-pubblikazzjoni uffiċjali li tfakkar il-vjaġġ apostoliku tal-Papa Franġisku f'Malta jista' jċempel fuq 25699100 jew jordnah online fuq store.newsbook.com.mt. Grazzi u nsellmilkom. Aħna nagħmlu llum it-tifkira ta' San Carlo Lwanga u sħabu, martri tal-Uganda, tolbu l-mulej għal-martri ta' żminna, kif ukoll biex fuq l-eżempju tagħhom aħna qatt ma nibżgħu nagħtu xhieda tal-fidi tagħna. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smat talb tagħna jgħinu waqaf magħna. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima, urina li inti omna li kisma tal-tana dak it-twilet tanina irid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrina dobietna ħarissa minn-nar tal-infern u ġenera kollha wejn id-dawk li iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tad-batija. Meta Sida Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani wereq l-araq tad-demm. Missienna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum affrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mpire kif rotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mpire kif rotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mpire kif rotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen.
Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti jomna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu għafrina dobietna ħarissa minnar tal-infern. Ħuġġana l-ewwel kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru ta' tbatija, meta Sina Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna flaġellawh. Missirna ninti fis-smawiet il-qaddes ismek tidi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kull jum għatina llum affrinna dnubietna bħalma naffru l-minuħati għalina b'daħalniex fit-tiġrib iż-żeħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa mpirek ifrott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti jomna li kisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu għafrinna dobietna ħarissa minnar tal-infern. Ħuġġana l-ewwel kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru ta' tbatija, meta Sina Ġesu Kristu kienu inkurunat bix-xewk. Missirna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek, ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kull jum għatina llum affrinna dnubietna bħalma naffru l-minuħati għalina b'daħalniex fit-tiġrib iż-żeħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek
Imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simanik Marija bi grazza memlija l-mulejmijak imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simanik Marija bi grazza memlija l-mulejmijak imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simanik Marija bi grazza memlija l-mulejmijak imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simanik Marija bi grazza memlija l-mulejmijak imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simanik Marija bi grazza memlija l-mulejmijak imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simanik Marija bi grazza memlija l-mulejmijak imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simanik Marija bi grazza memlija l-mulejmijak imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simanik Marija bi grazza memlija l-mulejmijak imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simanik Marija bi grazza memlija l-mulejmijak imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina nintihomna li kisma tal-btana dak it-tweled talina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu offrilna dobietna ħarissa min-nar tal-infern. Kull ġenerew kollha wejn id-dawk li iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba' misteru ta' tbatija. Meta Sin Ġesu Kristu kien mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missirna li inti fis-smawiet il-qaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum affrinna d-nobietna bħalma naħfru l-minuħati għarina b'daħalniex fit-tiġrib iżda l-isna mid-deni. Amen. Slimanik Marija bi grazza memlija l-mulejmijak imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimanik Marija bi grazza memlija l-mulejmijak imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slimanik Marija bi grazza memlija l-mulejmijak imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simanik Marija bi grazza memlija l-mulejmijak imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simanik Marija bi grazza memlija l-mulejmijak imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simanik Marija bi grazza memlija l-mulejmijak imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simanik Marija bi grazza memlija l-mulejmijak imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simanik Marija bi grazza memlija l-mulejmijak imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simanik Marija bi grazza memlija l-mulejmijak imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simanik Marija bi grazza memlija l-mulejmijak imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina nintihomna li kisma tal-btana dak it-tweled talina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu offrilna dobietna ħarissna min-nar tal-infern u ġenerew kollha wejn id-dawk li iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru ta' tbatija
Meta Sina Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missirna li inti fis-semawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. خبزنا ta' kuljum għatina llum offrina nbietna bħalma naħfru l-minuħa tijarina daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Simma lik Marija bi grazza memlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma l-Palina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Simma lik Marija bi grazza memlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma l-Palina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Simma lik Marija bi grazza memlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma l-Palina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Simma lik Marija bi grazza memlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma l-Palina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Simma lik Marija bi grazza memlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma l-Palina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Simma lik Marija bi grazza memlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma l-Palina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Simma lik Marija bi grazza memlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma l-Palina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Simma lik Marija bi grazza memlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma l-Palina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Simma lik Marija bi grazza memlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma l-Palina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Simma lik Marija bi grazza memlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma l-Palina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, urina l-inti omna li kisma talbtana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu offrinna dubietna, ħarisna min-nar tal-infern, ħuġġena l-ewwel kollha wejn id-dawk li iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajjaħluqu ta' matana slima lik. Lilek ingħajtu li aħna t-turufnati u li teva, lilek nitniedu aħna li nifqu norfqu f'dan il-witta dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina, urina, wara dan t-turufnament il-Ġesu frott imbirek ta' ġuftijek, u ħanina u pija ħelwa, Verġini Marija. Skont il-ferma tal-Papa missinna li inti fis-semawiet, jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum offrina nbietna bħalma naħfru l-minuħa tijarina daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Simma lik Marija bi grazza memlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omma l-Palina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Għatihom u mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqha. Jistriħu ma fil-paċi. Ammen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu l-qattalb tagħna. Kristu l-qattalb tagħna. Missier Eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spirtu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinita qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Mqazza Marija. Itlob għalina. Mqazza Alla. Itlob għalina. Mqazza xeba ta' ġbijbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħniena. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. Mit-tama. Itlob għalina. Liżjed safja. Itlob għalina. Liżjed nadifa. Itlob għalina. Bla teba.
Itlob li għalina. tistħoq l-imħabba, Itlob għalina. tal-aġeb, Itlob għalina. tal-parir it-tajjeb, Itlob għalina. ta' min ħalaqna, Itlob għalina. ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal, Itlob għalina. xebba li tistħoq kull qima, Itlob għalina. xebba li tistħoq kull foħrija, Itlob għalina. xebba kollok seta, Itlob għalina. xebba kollok ħnina, Itlob għalina. xebba dejjem marbuta ma' Alla, Itlob għalina. mera ta' qdusija, Itlob għalina. tron tal-erf, Itlob għalina. bidu tal-ferħ tagħna, Itlob għalina. amara tal-Ispiritu Santu, Itlob għalina. amara ta' kull grazzja, Itlob għalina. amara ta' kull tieba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri ta' Lavorju, Itlob għalina. dar ta' Deb, Itlob għalina. arka ta' rabta ġdida, Itlob għalina. bib ta' sema, Itlob għalina. tuba ta' filgħodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. kien tal-midinbin, Itlob għalina. farax tal-migranti, Itlob għalina. farax tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla minn l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rosarium Qaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi, Itlob għalina. ħaruf tanna li tneħħi drubiet tad-dinja, Aħfrilna nitolbuk mulej. ħaruf tanna li tneħħi drubiet tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf tanna li tneħħi drubiet tad-dinja, Ħenna għalina. itlob għalina għaddisom Alla, Biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. għati l-inna għaddija tiegħek mulejana nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġu tħol għalina fit-taqbida kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassista d-demonju. Irasnu għandna li tolbuk bil-ħerqa int laqwa fost it-tajja tas-sema. Itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġġerru fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Ġusepp Simalik ħarris tal-feddej u rus tal-Verġni Marija. Lilek Alla f'dalek il-libnu fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha miegħek Kristu trawhem bħala raġel adult. Qaddes Ġusepp ikun missiera lina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Għaqlana l-grazzja ħnina l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Ġusepp, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Torrocco, Itlob għalina. San Paul Missierna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Diota Pisani, Itlob għalina. San Carlo Nwanga u sħabu. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Alla li f'dan is-sagrament tal-ħaġa bħallitinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina li tolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla għeda dak li reħħitinna l-fidwa tiegħek, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbirhom Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza Immakulata Kunċizzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjuż tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u imbirek San Ġusepp Parus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġel qaddesin kollha tiegħu.